Malta għadha bl-ogħla rata ta' densità tal-popolazzjoni fl-Ewropa, b'densità li hija ferm ogħla minn dik ta' stati membri oħra tal-Unjoni Ewropea u anke ferm ogħla mir-rata medja tal-Unjoni Ewropea. Statistika li ġiet ippubblikata riċentament mill-Eurostat uriet kif bejn l-2015 u l-2024 id-densità tan-nies f'Malta żdiedet b'madwar 400 persuna għal kull kilometru kwadru. L-istatistika turi li issa id-densità tal-popolazzjoni f'Malta qed tlaħħaq l-1800 persuna għal kull kilometru kwadru, meta fl-2015 kienet fil-livell ta' 1400 persuna. Il-medja tal-Unjoni Ewropea hija ta' 110 persuni għal kull metru kwadru li jfisser li f'Malta għandna densità ta' 16 darba aktar mill-medja Ewropea. Il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija qal li l-pajjiż ma jistax jibqa' miexi f'din id-direzzjoni u bħalma diġà talbu diversi msieħba soċjali qed jitlob azzjoni immedjata biex tkun imħarsa l-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini Maltin u Għawġin.